Il-Prim Ministru Joseph Muscat sostna li l-Gvern ħanota tar-rapport dwar is-saltna tad-dritt f'Malta fil-Kunsill tal-Ewropa minkejja ir-riservi tiegħu dwar ir-rapporter Peter Omsticht u l-asserzjonijiet li saru dwar Malta li fisser bħala folots u żbaljati. Aħna nieħdu nota tal-punt li sar il-bieraħ min-naħa tal-Parliamentary Assembly tal-Kunsill tal-Ewropa, aħna nirrispettaw kull istituzzjoni u ma nistax ma nieħux nota ta' rapport. F'kummenti lil ġurnalisti Dr. Muscat innota li r-rapport tħejja minn persuna li kien ammetta l-instab ħati ta' dbabis ta' informazzjoni u l-involviment ta' membri tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Illi fil-waqt li għandi ir-riservi tiegħi dwar ir-rapporter illi kien instab ħati u kien ammetta huwa stess illi babas informazzjoni f'każ tant gravi bħal huwa twaqqih ta' ajruplan MH17 fuq l-Ukrajina u fil-waqt li kien hemm x'sem attiv min-naħa ta' xi membri tal-Oppożizzjoni fid-drafti ta' dar ir-report u fil-waqt li hemm asserzjonijiet li huma totalment folots u żbaljati f'dan ir-rapport, jien xorta l-ewwel wieħed irrid nieħu nota tiegħu u rrid nagħti kasu. Hawnhekk innota b'sodisfazzjon li l-Assembleja Parlamentari tal-Kunsill tal-Ewropa irrifjutat li tiftaħ proċedura ta' monitoraġġ dwar pajjiżna. Il-Kunsill tal-Ewropa rrifjuta l-proċedura ta' monitoring ta' pajjiżna li ma' proċedura hija sproporzjonata. U allura ninnota bi pjaċir lill-Parliamentary Assembly tal-Kunsill tal-Ewropa din it-talba min-naħa ta' membru tal-Oppożizzjoni Maltija irrifjutata. Dwar it-talba għal ftuħ ta' inkjesta pubblika dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia fi żmien 3 xhur, Dr. Muscat tenna li din se ssir iżda fakkar fil-parir ċar illi ngħata mill-Avukat Ġenerali li kull ħaġa li tista' tingħad fiha tista' tippreġudika il-każ kontra it-3 persuni li jinsabu mixlija bil-qtil ta' Caruana Galizia. Qal li minkejja li pajjiżna huwa sovran mhux se jpoġġi lil pajjiżna f'disgwit ma' istituzzjonijiet Ewropej u għalhekk se jibqa' jieħu l-pariri tal-Avukat Ġenerali biex jidħol f'diskussjonijiet mal-Kunsill tal-Ewropa biex jarrafhom bir-riservi ta' Malta dwar din l-inkjesta pubblika. Fuq kollox, saħaq li mhux se jkun il-persuna li jerfa' r-responsabbilta f'każ li din l-inkjesta tippreġudika il-każ fil-konfront ta' 3 akkużati. U jekk hemm il-lok li jkun hemm tweġibiet sodisfaċenti, żgur jien mhux ħankun il-persuna li ħanerfa' responsabbilta illi inkjesta pubblika u l-proċess tagħha twassal biex il-każ kontra 3 persuni li huma arrestati jaqa'. Dik mhux ħanerfa'ha jien dik ir-responsabbilta, dik żgur mhux tkun xi ħaġa li jien lest li nagħmel. Biss jekk hemm dan il-proċess min-naħa tal-Kunsill tal-Ewropa illi wassal għal dan il-parir b'saħħtu ħafna, jien ħanerġa' nieħu il-pariri u jekk hemm il-lok fi 3 xhur li ġejjin kif mitluf mill-Kunsill tal-Ewropa jien naħtar inkjesta pubblika dan ir-rigward. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.